ħanqraw llum Psalm 16 u mbagħad nisimgħu wkoll il-messaġġ fuqu. Psalm 16 miktam ta' David. Żommni o Alla għax insib refuġju fik. U ruħi qed lis-sit inti l-mulej tiegħi m'għandi ebda tajjeb mingħajrek. Inkwantu l-qaddisin li huma fl-art huma l-majestużi li fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Se jkunu multiplikati l-ġihad ta' dawk li għaġlu għal wara Alla ieħor. Minix se nferra l-offerti tax-xorb tagħhom tad-demm, lanqas mu se nieħu ismijietom fuq xoftejja. Is-sit u l-porzjon tal-wirt tiegħi u t-tazza tiegħi. Int tissapportja semi. Il-linji waqgħu għalija f'postijiet pjaċevoli ta' bilħaq il-wirt tiegħi u sabiħ għalija. Sembirek lis-sit li tani parir ta' bilħaq moħħi jallimni bil-lejl. Qed lis-sit kontinwament qudiemi peress li hu fuq idi l-emenija minix se nkun imrijed. Għalhekk qalbi ħinja. U l-glorja tiegħi tifraħ. Laħmu wkoll se jammar fis-sigurezza għax mhux se jitlaq ir-ruħi lil Xeol. Lanqas min se tħalli l-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Se tarrafni il-modija tal-ħajja. Fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ. Fuq idek il-leminja hemm pjaċiri kontinwi. Amen. Aħna il-Kristjani għandna l-istess sfidi prezzjuża quddiem Alla, però mhijiex mhux kull Kristjan huwa tal-istess pezza, xirrid ngħid. Mhux kull Kristjan qiegħed igawdi il-barkiet innumerabbli li Alla jatina. Hemm Kristjan kajman u dan huwa għajb, hija mistħija ma tsib Kristjan kajman, għajjien, jisu xeba. Però hemm ukoll Kristjan kommess, il-Kristjan li jaf x'irid f'ħajtu, jaf illi l-għan ta' ħajtu hija li joġob il-Alla. Hemm ukoll Kristjan b'viżjoni bħalma qal Pawlu illi jiena ma kontx diżubbidjenti għal viżjoni tas-sema. X'kienet illi kull fejn imur jippriedka l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu u l-maħfra tad-dubiet permezz tiegħu. Imbagħad hemm ukoll id-dixxiplu b'korta vista li jrid joġob li nnifsu tajjeb għandu ċ-ċirku ċkejken tiegħu ma jarax fil-bogħod. Hija ħasra. Hemm id-dixxiplu traskurat kif qegħdin ngħidu, hemm ukoll id-dixxiplu trenjat jew mħarreġ, dixxiplu dixxiplinat fil-mixja tiegħu. Hemm id-dixxiplu fervidu, imqanqal, entużjażmat, imma wkoll hemm id-dixxiplu biered. Illi Ġesu ċanfar lil dan il-dixxiplu, vera? Fir-Rivelazzjoni jgħidilna li qegħdin tgħidu li ma jqoskom xejn, però intom bierda u dalwaqt nibżoqkom minn fommi. Però xorta waħda lil dawn il-tip ta' dixxipli Ġesu jistedinhom biex jinfetwa għalih, biex jersqu lejh u igawdu mill-abbondanza tal-barkiet li Alla jatina. Iva, Kristjan għandu 1000 raġun li jkun l-iżjed persuna ferħana fid-dinja minkejja l-afflizzjonijiet u l-dbatijiet li ngħaddu minnhom ħafna darba bħal bqija tal-bnedmin. Frattant il-Kristjan għandu għalfejn jaqbeż bil-ferħ għaliex jaf x'rabta, x'relazzjoni għandu Alla. David jesprimija din ir-rabta Alla. U rrid David li jibqa' qrib tal-Alla f'xirka regolari u igawdi il-barkiet diversi, il-barkiet rikki illi Alla jatina. Pawlu infatti jgħidilna imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu illi berikna fi Kristu Ġesu. Kull barka spiritwali flimkien ta' smewiet. Alla mhuwiex Alla xħieħ u Alla ġenerus. Illi min issa stess berikna b'kull barka spiritwali. Qegħdin ingawduhom dawk il-barkiet, dik hija kwistjoni kollha. Qegħdin ingawduhom dawk il-barkiet. Das-Salm jiddeskrivi il-benefiċċji ta' ħajja ikkonsagrata lil Alla. Taqrah, tibda taqrah għattilet u raba darba tirrifletti fuq u tibda tinduna orret, ok, naf x'inhu l-qofol ta' das-Salm il-huwa għanja ta' afdar f'Alla.
David hawnhekk qed jesprimi illi l-Alla jafdaħ, l-Alla irrid illi jkun moħbi fih, għaliex jaf illi Alla huwa l-gwida u s-sigurtà tiegħu, jaf ukoll illi kwalunkwe ferħ uman li nistgħu ngawdu jinsab realment falla. Ukoll David jaf illi Alla u Alla biss kapaċi jippreservah mhux biss fil-ħajja, imma anke lilin mill-qabar. Sultan David jiddikjara illi bħalma fada f'Jahwe biex ikun is-sem tiegħu f'ħajtu se jafdaħ ukoll biex jippreservah ħalli l-mewt ma tagħmilux ħsara. Aħna il-Kristjan huwa magħruf distintivament bħala bniedem illi jemmen f'ħajja superjuri li lim mill-qabar. U għalhekk Ġesu ġie u ddikjara illi jienu għal minnu l-ħajja. Min jemmen fija avolja jmut jerġa' jgħix. U min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Dik hija l-affermazzjoni ta' kull Kristjan, Ġesu dak kien l-għan tiegħu biex jirbaħna eternament għalih innifsu. Frattant, Alla fit-tjubitu minn issa stess jatina mhux biss tiddwieq, mhux biss sempliċement appetizer biex inkunu nafu t-tjubitu, imma firxilna bankett sħiħ, firxilna mejda ix-xamplata bikel bnin. Li aħna nistgħu nersqu liberament, għandna ħanejt hekk id-dritt li nersqu għax aħna l-mifdijin tal-mulej. Ġesu għalalna dan l-aċċess, dan id-dritt, tajjeb, illi illa Alla nkunu nafuh intimament. Mhux bħala Alla fil-bot, Alla astratt, imma Alla li miegħu ngħixu mument f'xirka ħelwa. Jiena għamilt lista ta' 12 barka minn dan is-salm. Iżjed. Ma 12 barka għax naf li l-ħin huwa limitat u għandna 9 minnhom barkiet li qegħdin ingawdu u nistgħu ngawduhom minn dil ħajja u 3 illi Alla qed iwedhomna fil-ħajja li ġejja. David infatti jibda billi semmi l-ewwel barka. Jibda b'rikjesta diretta lil Alla, żommni o Alla. Żommni għax insib refuġju fik. Alla jippreservana. Alla mhux biss isejħilna imma mbagħad wara forsi jinsina jew jiddeq minna. Alla kapaċi iżomm fis-sigur il-wirt tiegħu, il-niesu, il-poplu tiegħu. Alla huwa kapaċi biex il-dawk li huwa jsejjaħ ukoll jiġġustifikhom, ukoll qaddishom u finalment ukoll jigglorifikhom. Dilajta għal preservazzjoni biex Alla iħarisna, jipproteġina, tissema sikwit fis-salmi. Għaliex? Għax ovvjament nafu kemm aħna dgħajfa, fina nfusna aħna dgħajfa. L-aqwa u l-iprem nies u li żed nies onja imutu. Ir-Reġina Eliżabetta II xi ħaġa reċenti. Aħseb wara aħna illi r-riżorsi tagħna huma ħafna limitati u allura aħna aktar konxi tad-djufijiet tagħna. San 17 vers 8 pereżempju jgħid ħarisni bħal ħabba tal-għajn aħbini taħt del ġwenħajk. Xi stampa meraviljuża din illi nistgħu nieħbew taħt il-ġwenħajn eterni talla. U hemmhekk inkunu fis-sigur. Ħarisni bħal ħabba tal-għajn, għamin ħawweġġa sobajja, ħawweġġa saqajja, imma mhux għajni. Vera jew le? U David l-Alla qed jgħidu ħarisni bħal ħabba tal-għajn. Dawn l-għajtiet spontanji mir-ruħ tal-bniedem dajef, huma qegħdin hemmhekk biex aħna anke nikkupjawhom, nużawhom quddiem Alla. Salm 40 vers 4 jgħid l-istess ħaġa, ħarisni u mulej, minit il-ħażin ħarisni mill-bniedem tad-dnewwa li ħsiebhom u li ifixklu l-mixi tiegħi. Relevanti ħafna biex Alla jżommna fil-kuntatti tagħna ma' nies mitlufa illi għandhom world view, għandhom attitudni, għandhom xewqat totalment differenti minn tagħna. Ma jinfluwenzawniex u laqqas ħassruna. Versi uħor jgħid ħarisni minn nases li nasbuli u mit-trabokki ta' dawk
li jagħmlu l-ħażen. Iva, l-ewwel barka illi aħna ngawdu, dment li aħna nimxu fil-qrib malla hija li nesperjenzjaw il-ħarsien tiegħu. Irridu nafdaw il-Alla. Alla huwa denju tal-fiduċja tagħna. Tifel ċkejken illi spontanjament imur ma missieru jew ommu għax hemmhekk isib il-wens tiegħu. Il-Alla nafdawh u bekk nkunu nonorawh l-aħjar. Meta wieħed tafdah qed tgħidlu jiena nonorak, jiena nemmen fiki. Meta narfu l-omnipotenza u l-imħabba tal-Alla lejna, mhux biss huwa Alla qawwi, imma Alla li għandu rieda tajba lejna u illi iridna għalih innifsu. U Alla affidabbli. Alla affidabbli. Alla illi kelmtu ċara jekk jgħidilna illi la jonos u lanqas jorqod. Imma jaħsas l-Iżrael, jaħsas in-niesu. Hekk jagħmel. Hekk jagħmel. Tgħidli ma ġili niesu mietu martri, iva. Iva, il-mewt ma nistax misna. Il-mewt ma nistax misna. Għalfejn tinkwieta. Ġistu qal min jemmen fija ma jduqqat il-mewt. Tifhem, Alla jħarisna għall-eternità. Għall-eternità. Dik jaraw il-barka, it-tieni. Għal min jafda fih falla Trinità. Alla huwa refuġju. David minn żożitu kien soldat, mbagħad laħaq anke sultan u baqa jiġġielet il-gwerer u l-battalji u ovvjament f'Iżrael kont għand il-fortizza kif naraw f'Malta. Għandna t-torri ta' Derredin u għandna l-kastell hemmhekk, vera, għaliex il-poplu rrid ikun protett. David kull darba li ħares lejn dan il-fortizza kien jgħid Alla u hekk li jara. Illi jekk jiena nidħol f'dik il-fortizza jiena sejf. Ħadd ma jista' jmissni. U sikwit fis-salmi għalwa fortizza, ken, għalwa ripar, tarka li tilqa l-vleġeġ vera, u blata illi fih nihbew, u torri setan. Bir-raġun kantaw, jiena dajjef inti sod. Inti wieqaf jien nirtot, żommni qrib mulej. Żommni qrib. Żommni qrib mulej mhux fil-bod, żommni qrib mulej, żommni qrib. Jew żommni ħdejk. Alla kapaċi żomna il għaliex iridna għalih innifsu. It-tielet barka hija li Alla għal dawk illi jixtiequh u jarfuh u jitennew fih. Isibuh, realment isibuh, bħala is-summum bonum ta' ħajjithom. Il-ġabra, it-totalità tat-tjieba kollha tagħhom. Ħafna nies ifittxu tjieba f'dil ħaġa jew f'dil esperjenza għax sifru, għax għamlu din il-ħaġa jew l-oħra. Il-Kristjan jaf illi jekk għandu lil Alla m'għandu għalfejn ifittex xejn iżjed bħala quest għal ħajtu. U ruħi int qed lis-sit int il-mulej tiegħi m'għandi ebda tajjeb minn għajrek. Wasalna biex ngħiduha sinċerament din id-dikjarazzjoni qudiem Alla li jaf l-intenzjoni tal-qalb u jaf xemm fis-sigriet ta' qalbna. Int il-mulej tiegħi m'għandi ebda tajjeb minn għajrek. Huwa bniedem li jaraf il-vera valuri fejn huma. Il-valuri veri huma falla. Alla jagħtina lil nifsu ma mhux hekk biss. Alla jagħtina wkoll lil xulxin. Barka li David isemmi f'vers 3, inkwantu l-qaddisin li huma fl-art huma l-majstuż li fihom il-għaxqa kollha tiegħi. X'barka illi ħafna minna jew xi wħud minna naħseb jiena għadhom ma jarfuhiex. Ma jarfux il-preġju, ma jarfux l-għajnuna tremenda li jistgħu jsibu fih dan komunità ta' nies illi bħalhom iħobbu lil mulej.
Pawlu kellu iċanfa l-Knisja ta' Korintu għalilhom jaqgħu tisprezzaw il-Knisja tagħha. U ħafna nies illum fil-ġenerazzjoni tagħna żgur iżjed minn qabel jiddisprezzaw il-Knisja, ġifieri il-ġabra ta' nies flimkien f'post wieħed biex hemmhekk jagħtu qima lil mulej, jitalmu flimkien, jinkoraġġixxu lil xulxin aktar u aktar meta narawh riesaq dak il-jum il-kbir meta Ġesu jirritorna. Hemm bżonn illi naraw il-valur f'xulxin bħala nies irriskattati, bħala nies mifdija tal-mulej. David seħirhom il-qaddisin li huma fl-art. Tgħidli ma ġiel iltaqa' ma' antipatku dak xejn diffiċli, tant l-aħjar. Alla qed jagħmek il-paċenza bihom. Għandek bżonnhom. Għandek bżonnhom biex tikber fis-sabar, tikber fil-perseveranza. Għandna bżonn il-xulxejn. Fit-tajb u fil-ħażin. Wieħed illi m'għandu ebda attrazzjoni, mhux attirat lejn il-miġema tal-fidili, tal-qaddisin tagħna, jew qed jimmissja barka li Alla tajjielu u ma jridix. Jew forsi laqqas biss huwa fis-saltna tagħna. Għaliex il-bniedem mwieled mill-ġdid japprezza dak li japprezza Alla. Alla għalih il-qaddisin tiegħu li huma fuq l-art huma maestużi. U David sejħulhom l-istess, maestużi. Għandhom ċertu karattru irjali. Mhux ta' b'xejn Pietru qalilna mintom ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis. Vera? Iva. Hija barka li tajjeb li aħna inħadmuha u ngawduha għat-tiskieħ tal-fidi tagħna. Il-ħames barka li David isemmi. Meta Alla ħariġna mid-dlam għad-dawl tiegħu. Tajjeb, qabel trabbejna f'reliġjon li insertajna f'dik il-kultura hija dik ir-reliġjon. Vera? U allura drajna bija, tlajna bija u qatt ma staqsejna mistoqsijiet. Jew ittestjajna. Sakemm Alla illi fil-bidu qal ħajkun id-dawl, dawwa l-qlubna mhux aħna tlabna, dawwa l-qlubna biex naraw il-glorja tiegħu f'wiċċ ibnu Ġesu Kristu. Alla laħaqna u rina l-bluwa u l-viltà u l-oxxenità ta' ħajja idolatruża, ta' ħajja mejxa f'servizz ta' allat folots, ta' allat finta, ta' allat li fintajna li nafusna. David jgħid vers 4 se jkunu multiplikati l-uġiħat ta' dawk li għaġlu għal wara Alla ieħor. Min issenferra l-offerti tax-xorb tagħhom tad-demm, lanqas mu se nieħu ismijietom fuq xoftejja. David kien jaf li iva hemm il-paganiżmu anke fil-fost il-poplu ludi, mhux kulħadd kien fidil lejn Alla tal-patt, u David allura nsibuh jagħmel dikjarazzjoni. Dik hija l-ħajja passata, Alla ħariġni minnha, Alla liberani minn dik l-ignoranza spirituali, u issa jiena l-għaxqa tiegħi hija falla. David, il-bniedem għal qalb Alla jitkexkex bil-ħsieb li hemm nies illi għadhom iħadnu Alla ieħor. Alla tal-immaġinazzjoni tagħhom. Pawlu meta mara teni, l-ispirtu tiegħu kien xxukjat, kien disturbat fih. Kif ra il-belt ta' Ateni, suppost il-belt kapitali tal-filosofija. Fej suppost kien hemm nies orrif, però kienet belt mogħtija għall-idoli. Mogħtija għall-idoli. Saħansitra kienu għamlu artal lill-Alla mhux magħruf, iddedikat lill-Alla mhux magħruf. Pawlu għalhom dak li intom taduraw bħala mhux magħruf jiena ġejt inħabbarulkom. Huwa Alla li għamel is-sema u l-art. Huwa Alla li qed iġġudika d-dinja permezz ta' bniedem li hu diġà urina li daku billi qajmu minn belli mwiet. Alla kien dak id-dawl illi ħariġna mill-ignoranza spirituali tagħna. Hija barka tremenda. Barka tremenda. Is-sitt barka għal dawk in-nies
illi jgħixu fil-qrib tal-Alla. Jgħixu u jridu din il-komunjoni regolari u konsistenti mal-Alla. Alla huwa għattali nies il-wirt speċjali tagħhom. Ħafna nies ġili jibdew jiffissaw x'se jieħdu mant il-ġenituri tagħhom jew mingħand it-tiju Karlu jew x'ħan iddobbaw. David jitkellem mod ieħor, vers 5 u 6. David kien l-iżgħar wieħed minn familja kbira ta' aħwa. L-iżgħar wieħed. Minn kmieni kien jaf illi bħala wirt ma kien se jkollu. U hawnhekk jasal biex jgħid is-sit huwa l-porzjon tal-wirt tiegħi u t-tazza tiegħi. Int tissapportja semi il-linji waqgħu għalija f'postijiet pjaċevoli ta' bilħaq il-wirt tiegħi wa sabiħ għalija. David isib il-ġmiel u kwalunkwe eċċellenza u kwalunkwe dinjità falla nnifsu. Nies bħal dawn verament ma jqoshom xejn u ma sodisfatti bih. Importanti illi infakka li nifsi illi falla Trinità insib it-totalità tal-għejxien kollu tiegħi. Ġesu għalinna li jekk anke għasfur tal-bejt. Xbajt nara fir-rampa tal-garax tiegħi. Safar tal-bejt, żgħar waqgħu mill-bejta u imutu. Ma Ġesu qal għasfur tal-bejt ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missieri. U allura intom ma fejn tinkwitaw. Jekk għalli ħsieb u jitma u anke libbes il-ġilli tar-raba għalfejn tinkwetaw. David jgħid it-totalità tal-eżistenza tiegħu hija falla l-imbierek. Ħares madwaru u meta kien sultan kellu l-palazz tiegħu, kellu l-armata tiegħu, kellu s-servi tiegħu. Frattant kien jaf illi id-dinja kapaċi toffri biss gangilli u fruat. Ġini f'moħħi dejjem. Dak is-suf tan-nanna. Illi tmur tixtieq tkun kbira hekk fuq stikka. Fuq stikka tgħidu kemm għandi x'niekol tibda tiekol, wara tikola kollha, tgħid bil-ġokkont u bil-ġuħardni. Għaliex l-affarijiet tad-dinja ma jissodisfawx. Darħas smajt bil-każ ta' Ding Liren. Ding Liren ta' 30 sena. Rebaħ il-kampjonat mondjali ta' ċess. U kien ilu jilgħab iċ-ċess minn kellu 4 snin. U ħajtu dedikata il-ħin kollu minn filgħodu sa flaxija jilgħab iċ-ċess jitrenja għax qal irrid insib champion tad-dinja. U sar! U diġà qal xahar wara li sar champion, diġà qal iċ-ċess beħsibna abbanduna u naqbad xi ħaġa oħra. Kienet lan ta' ħajtu laħaqa tela sar quċċata għala ma' xejn. Hija traċedja. Hija meta aħna ma narfux min aħna u għalfejn qed ngħixu. Il-bniedem, ir-razza umana hija razza li qed bagħti b'amneżija. Insejna għalfejn qegħdin hawn. U nsejna minn għamilna. U dik għallar ħaġa. Meta tibda fis-sens ta' direzzjoni. Għandek ħafna ġiri, u ħafna tfexfix, u ħafna attività, u ħafna duħħan ħiereġ, u tgħid ma qiegħed nikseb, xejn. David jgħid illi s-sit huwa l-porzjon tal-wirt tiegħi, u t-tazza tiegħi. It-trionf, ir-rebħa. Hija tiegħi. Paragonat mal-mulej id-dinja toffrilek biss wedi battala twiegħed ħafna. Imma tmur issarra fiċ-ċekk il-bank u jgħidlek da mhux iffermat. Ma jissarrafx. Toffrilek oġġetti transitorji, oġġetti li qed jitmermru u d-dimajnek qed jitmermru. U toffrilek ukoll kuntentizza finta. Kuntentizza ta' parsi. Kuntentizza tal-alkohol ngħidilha jiena. Is-seba' barka li David semmi. Għan-nies intimi malla,
għan-nies li qegħdin jgħixu l-patrimonju tagħhom. Alla dana Alla joġbu li jagħtihom kunsill tajjeb. Ġieli tiġi f'pożizzjoni li tkun tagħmel deċiżjoni tajba f'ħajtek, deċiżjoni importanti li kapaċi taffettwa l-futur kollu tiegħek. Ma ħad tiżżewweġ, x'ħad tistudja, inti x'ħad tistudja, x'karriera ħad taqbad. U deċiżjonijiet minn ġurnata għall-oħra. Għal dawk li jimxu mal-mulej, il-mulej huwa l-kunsulier tagħhom, il-counselor tagħhom. Il-counselor tagħhom. Ġieli xogħol minnkom saqsejtuni ma hemm bżonn imur għand counselor, psikjatra u psikjatra huwa tabib tar-ruħ, vera hekk tfisser. U m'għandi xejn kontra psikjatri, hija professjoni leġittima, però nemmen illi l-psikjatra vera tagħna huwa Ġesu Kristu, it-tabib. It-tabib illi ma ġiex isejjaħ min nissewwa, imma il-midinbin għall-imdiema. Alla huwa dak li jagħtina parir, u jagħtina parir mhux billi jagħtina xi ħolm jew viżjonijiet, hekk jagħtihom il-profeti. Il-profeti Eżajija, Eżekjel, Ġeremija, Mosè, dawk kienu nies illi strumentali biex Alla għaddielna r-revelazzjoni illi l-lum hija miġbura hawnhekk fil-Bibbja. M'għandniex bżonn aktar viżjonijiet u rivelazzjonijiet għaliex dak kollu li Alla kellu jgħidulna qalulna u jridna issa niskopruh fil-kelma imqazza tiegħu. Imma ħafna nies jaqraw il-Bibbja u xorta jafġu. Xorta jitkaħlu mal-ħajt. Xorta m'għandhom sens ta' direzzjoni. Għaliex? Għax mhumiex mexjin fil-qrib mal-Alla. Huwa dawk li huma mexjin fil-qrib tal-Alla illi David jgħid sembirek lis-sit li tani parir. Is-sit jagħti parir il-dawk li għandhom widneħ miftuħa għalih li jisimgħu leħnu. Imbagħad ukoll tkun kapaċi tieħu deċiżjonijiet bl-użu tal-moħħ, Alla jridna nużaw moħħna imma jkun moħħ santifikat. Moħħ imqaddes għalih. Għalhekk David kompli jgħid ta' bilħaq moħħi jistruini bil-lejl. Moħħi jgħallimni bil-lejl. Teġri lili. Minn dut wasal biex norqod ġifieri u għadek qed taħseb x'ha tagħmel għada u hekk ġifieri u għandek bżonn tieħu deċiżjonijiet. Moħħok jgħalmek għax Alla jkun tak parir. La ħaġa hija li tuża moħħok biss. Tuża moħħok biss. Ma tista' tagħmel xejn ħlief żbalji u diżappunti. It-tmiem barka. Għal dawk illi ħobbu lil Alla u ma mexxin miegħu fil-qrib. Jiġri x'jiġri mhumiex se jisfaw imreda jew żlugati mill-istabbiltà tagħhom. Għandhom sens ta' serenità fihom, sens ta' sliem. Ġesu għalina jien nagħtikom is-sliem tiegħi, mhux bħalma tagħti d-dinja nagħtikom jien. Tħallux qalbkom titħawwad lanqas tħalluha tkun iddisturbata. U vers 8 David jgħid dal-preċiż diskors. Jiena qed lis-sit kontinwament qudiemi. Peress li hu fuq l-eminija tiegħi minix se nkun imrijat. X'fiduċja għandu. Illi iva Alla kapaċi jżommu stabbli fil-tempesti kollha tal-ħajja Alla jżommna stabbli. Imbagħad ukoll barka oħra isemmija immedjatament wara. Għalhekk qalbi ħienja u l-glorja tiegħi tifraħ, laħmu wkoll se jagħmel fis-sigurezza. Il-bnedmin ifittxu x'ifittxu l-aktar? Il-kuntentizza vera? Kuntentizza. Okay, fittax qed isir sinjur jew fittax biex ikun erudit u jġib il-degrees mill-università, kulħadd għandu dak tiegħu. Imma fl-aħħar mill-aħħar jekk ikollok tasar x'qed ifittex il-bniedem fir-realtà, il-kuntentizza jista' jkollok maħżen ta' flus. Qed tifhem? U tkun indannat. Il-bniedem il-kuntentizza jrid. Il-bniedem ifittex il-flus għax jaħseb li l-flus ħamluh kuntent. Hemm l-isbal. Imma din hija xi ħaġa leġittima. Alla ħalaqna
biex nkunu kuntenti u imbirka l-ewwel pronunzja talla meta ħalaq l-Adam u Eva. X'qalilhom? Berikom! Iġifieri qalilhom kunu ferħanin. Berikom! Alla jridna nkunu kuntenti. U David jaf li l-kuntentizza vera tinsab f'Alla, qalbi ħinja. U l-glorja tiegħi tifraħ. Qalbi ħinja f'min, ovvjament, għal David, qalbu kienet titenna f'Alla. Għal David però, il-barkiet mhumiex limitati għad il-ħajja. David kien jaf illi bħalma qal f'Salm 23 tassew it-tieba u l-ħnina jiġu warajja, il-jiem kollha ta' ħajti u jien se nagħmar fid-dar tal-mulej. Għal dejjem. Għal dejjem. L-idea li l-nisfidili qabel ma twiled Ġesu ma kellhomx idea kien xem ħajja wara l-mewt hija totalment falsa u bla sens. Bla sens. Tisporġi l-awwelin fil-dara, matul il-kitbiet tagħhom. Il-barkiet futuri li Alla iwiet lil dawk li jgħixu f'komunjoni fidila miegħu. Illi il-mewt fiżika jiġifieri meta jpoġġuk fit-tabut. Dik il-ħaġa ma taqtakx minn Malla. Anzi, qarbek aktar leħ. Alla jiftakar f'niesu imqar f'mewthom vers 10 għax mhux se titlaq ir-ruħi lil Xeol lanqas se tħalli min se tħalli l-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Xeol hija kelma ġenerika bil-Ebrajk li tista' tfisser diversi affarijiet. Xeol tista' tfisser il-qabar, tista' tfisser il-ħofra, tista' tfisser il-mewt, tista' tfisser l-istat tal-mewt, ġifi l-qagħda li tkun fiha bħala li m'għadekx ħaj fiżikament, tista' tfisser l-infern. Skont il-kuntest li fiha tinsab, tinduna f'liema sens qed tintuża. U David hawn jgħid m'intix se tħalli lil ruħi lil Xeol, ġifieri għalkemm se nixjieħ u mmut. David miet ta' 70 sena. David kien jaf illi mhux se jibqa' fl-istat tal-mewt. Mhux se jibqa' fl-istat tal-mewt. Anke Ġob qala din. Ġob qal illi fl-aħmi għalkemm id-dud se jeqret il-ġismi. Għalkemm id-dud se jeqret il-ġismi. Fl-aħmi qed nara lil Alla. Fl-aħmi. U l-Kristjan jekk ma jemmen xejn jemmen illi Alla għad qajjem l-umanità kollha mill-mewt. Ġesu qal tiġi s-sija li dawk kollha qegħdin fl-oqbra, dawk kollha qegħdin fl-oqbra. Se jisimgħu leħnu u jqumu dak li jagħmlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dak li jagħmlu il-ħażin għal qawmien tal-kundanna. David għandu din it-tama sabiħa, tama fenomenali. Tama illi tixħed dawl qawwi fuq il-futur tagħna. M'intix se titlaq ir-ruħi lil Xeol. It-tama tiegħu la tiddeżappuntah u lanqas trexu il għaliex l-imħabba talla hija issa għalina. Hija esebita storikament nafu illi Alla ħabna u minħabba fina ċaħħat il-libnu mill-komunjoni tiegħu biex jilqalilna. L-imħabtu murija fuq il-Kalvarju, l-imħabba talla qegħdin nesperjenzaw issa bl-Ispiritu Santu mod li jilna. Dik l-imħabba talla. Il-Bibja tiddikjara hija mħabba ta' dejjem. Imħabba eterna, daqs kemm hu eterna Alla l-imħabba tiegħu lejna. Għalhekk David jaf illi iva mhux se jabbanduna lir-ruħu lil Xeol. Intu ngħidu naħseb jiena li Pietru f'Pentekoste jikkwota fit-tul das-salm u jgħid das-salm twettaq f'Ġesu Kristu. Alla wiegħed illi kien ovvjament għal David mhux dwaru nnifsu qed jikteb għaliex il-qabar tiegħu mietu l-qabar tiegħu huwa għadu magħna sal-lum. Ġifieri l-Lut setgħu jaraw fejn hu mitfun David għalkemm kienu għaddew 1000 sena. Wieħed mir-rejiet tagħhom, allura kellu qabar speċjali għalih. Imma billi kien profeta jgħid Pietru, billi kien profeta u kien jaf
اللي للجسوع ابنه المسيح قال لك kellu jqajmu bil-imwiet kitab dan fuq. ġi hawnhekk David qed jitkellem dwar innifsu imma aktar minn hekk qed jitkellem dwar Ġesu il-Messija illi bih u fih il-wedi kollha talla isibu l-iva u l-amment tagħhom. David se jitkellem dwar dawn il-barkiet kollha anke futuri minħabba l-fatt li Kristu qam minn bejn l-imwiet. Kemm hija importanti din? Well, Henry Morris illi kien xjentist Kristjan tal-affarijiet tiegħu. Bravu ħafna. Però darba kitab ir-reżurrezzjoni jew il-qawmien fiżiku ta' Ġesu Kristu mill-mewt hija l-prova fundamentali tal-Kristjaneżmu. Ġifieri, jekk xi ħadd saqsik kif taf li l-Kristjaneżmu huwa veru u mhux il-Hindu jew l-Iżlam? Il-qabar vojt. Huwa fatt storiku illi Ġesu ta' Nazaret dak li kien flagellat mislub mas-salib u nislu fil-qabar mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Huwa fatt storiku kieku mhux tassew qam mill-qabar, allura l-Kristjaneżmu huwa reliġjon falsa. Immaġina Ġesu kemm il-darba qal li se jqum mill-mewt. Kemm il-darba qalilhom ripetutament lid-dixxipli. Il-Sejt ta' Ġerusalem se jkun miċħud, se jiflaġellawh kemm il-darba qalilhom. U wkoll li jqum mill-mewt. U li kieku ma qamx, x'konna ngħidu dwar Ġesu li huwa profeta fals. Illi mhux denju illi nisimgħuh. Vera? Ma ta' bil-ħaq xoxta jkompli Henry Morris. Ta' bil-ħaq xoxta għaddaqstant Kristu u Alla u l-fidi Kristjana hija l-verità assoluta. David semmu wkoll barka oħra illi għati gawdi fil-futur li lim mill-qabar illi Alla jintroduġi fil-preżenza tiegħu. Ta' bilħaq Alla għamana, vera, anke Ġesu jgħidilna li jien ma'kom dejjem sa tmiem id-dinja. Imma il-preżenza tal-mulej narfuha bil-fidi, vera? Bil-fidi. Bil-fidi. Alla ma jidirx. Frattant, għat jasal dak l-jum illi l-Alla naraw wiċċ b'wiċċ. Illi inkunu fil-preżenza tiegħu vers 11 jgħid preċiżament se tarrafni il-modja tal-ħajja fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ fil-preżenza tiegħek, fil-preżenza manifestata tal-Alla. Għalhekk aħna ngħidu, Ġesu għallimna ngħidu, missierna li inti fis-smawiet. Ma jfissirx li mhuwiex fid-dinja jew fil-bqija tal-univers. Missierna li fis-smawiet Alla juri l-glorja u s-sebħ u l-eċċellenza u l-ġmiel tiegħu fil-ġenna. U dik hija l-amara li Ġesu wedna. Li jiena sejjer u nħejji posta likom, imbagħad meta mmur nħejji posta likom nerġa' niġi u nilqakom għandi. F'dan missier hemm ħafna majjar. Din hija t-tama tal-Kristjan, kienet it-tama ta' David illi kienet it-tama wkoll ta' l-ħallil illi għex ħajja miżerabbli jisraq vera u meta esprima l-fiduċja tiegħu f'Ġesu ftakar mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Probabbilment laqas kien jaf x'inhu jgħid. Għax saltna għandu dan il-bniedem ifflaġellat, miksidem, bejn ħaj u mejjed. Imma probabbilment jew anke sema x'kienu qed jgħidu dwaru. Imma kien hemm dik it-tabella li waħħal Pilatu fuq il-salib tiegħu. Dan hu Ġesu ta' Nazaret, is-Sultan tal-Lut. U x'ġieħ li jgħidlu mulej Ġesu? L-Ispiritu Santu nebħu. L-Ispiritu Santu konvinċieħ illi għalkemm jidher f'dik l-umiljazzjoni f'dak il-lajb u f'dik ir-rexa kollha, dak huwa s-Sultan. U għallu mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fil-saltna tiegħek. U Ġesu għallu llum stess. Illum stess tkun fil-ġenna miegħi. Illa għaliex ftit wara mietu tnejn u ltaqgħu fil-preżenza tal-Alla fil-glorja u s-sebħ ta' dejjem. Illum tkun miegħi l-ġenna. Anke Tessalonkin meta inkwetaw għax xi wħud mill-aħwa kienu ġamijiet u Ġesu kien għadu ma rritornax, x'ġara allura.
U Pawlu għalilhom la tindaq l-aħħar tromba u jinstema' l-leħen tal-Arkanġelu. Imbagħad dawk li merqdin fil-mulej jaħatfu l-ewwel fis-sħab u aħna magħhom, aħna nkunu bqajna nħatfu flimkien magħhom fis-sħab. U tafu kif tkompli mbagħad? U hekk inkunu dejjem mal-mulej. Fisser li l-istat tagħna tul l-eternità. Kif nistgħu ma nixbgħux? Well, ħankunu dejjem mal-mulej. Tifhem dik? Qed tifhem x'Alla xi prepara għal dawk li jħobbuh li tkun dejjem mal-mulej. Ma dak li ħabbek u ta' li nnifsu għalik. Ma dak li qeleb il-mewt għan-nom tiegħek. Pawlu jgħid illi jeħtieġ il dal-ġisem li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir. U dal-ġisem li jmut jeħtieġ jilbes in-nuqqas tal-mewt. Għalhekk meta dal-ġisem li jitħassar jilbes il-nuqqas ta' taħsir, bħalissa jitħassar, imma jasal jum li għal-jatina ġisem immortali, ma jitħassarx. U dal-ġisem li jmut jilbes in-nuqqas tal-mewt imbagħad isseħħ il-kelma li nkitbet. Il-profeti kienu ilhom kitbu għadin. Il-mewt għad timbela fir-rebħa. Ja mewt fejn hija n-niggiża tiegħek, ja qabar fejn hija ir-rebħa tiegħek. Nistgħu nisfidaw il-mewt. U ngħajbuha. U ngħidu inti għadu melub. Inti għadu melub. Għax in-niggiża tal-mewt hija dnub. U l-qawwa tad-dnub hija liġi imma nirringrazzjaw l-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Tagħna r-rebħa. Ir-rebħa hija tagħna mhux biss fil-ħajja imma anke wkoll fil-mewt. Anke fil-mewt. U nispiċċaw bl-aħħar barka li David japprezza. Fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ fuq idek il-leminija hemm pjaċiri kontinwi. Fuq idek il-leminija hemm pjaċiri kontinwi. F'din id-dinja nafu li l-għali u l-inkwiet huwa semna. Vera? Waqqas nippretendu li ma jkunx. Għaliex biha li ddixxiplinana u qarribna aktar u aktar lejh. Imma fil-ġenna hemm abbondanza tal-ferħ. Abbondanza tal-ferħ. Il-ferħ, il-pjaċiri hawnhekk huma żgħar u għaddiena vera, kellek okkażjoni, barbecue, għada fil-ħodu, tnen fil-ħodu, u nerġgħu lura għax-xogħol. Għaddiena, pjaċiri għaddiena, mentri l-pjaċiri smewitija huma għaddejja. Kwalunkwe barka divina u semmejna 12 ingawduha permessa tal-Medjatur Ġesu Kristu. Alla jbierek eternament fil-ħajja u fil-mewt. Il-dawk li huma tiegħu. Fl-aħħar jum bħalma għamu imbagħad qajjem il-membri tiegħu t-taħbit ta' bħalissa jinqaleb feliċità fis-sefa kollu tagħha. Nixtieq insaqsi, tħalt fl-esperjenza ta' dal-barkiet, semmejna ħafna. Ġrejna vera, ma semmejna kullana sħiħa ta' barkiet. Qiegħed tesperjenzhom u ma tiegħek. L-ewwel li rridu nassiguraw ruħna li aħna ninsabu f'unjoni ma' Kristu, li aħna membri ħajjin tiegħu, illi vera rrikorrejna għandu u qegħdin inżommu sħiħ miegħu bħala l-uniku tama tagħna għall-eternità. Illi huwa dak il ħafrinna li kapaċi ħafrinna d-nubietna. Huwa dak illi bieħ Alla jġustifikana, jodna ġusti quddiemu, jagħtina l-maħfra sieħa tiegħu. Imbagħad la darba aħna miegħu f'unjoni mistika, imbagħad nistgħu ngawdu wkoll il-komunjoni li ħan nisprimuha dal-għodu wkoll fl-ikla tal-mulej vera, illi nistgħu noqorbu flimkien u ngawdu il-xulxin f'ħajja mimlija u mbierka.